Vera Jourova, Kummissarju għall-Ġustizzja fih dan il-Kummissjoni Ewropea, qalet li l-investigazzjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea għandha għan wieħed fost oħrajn. Dan hu li tħares mhux biss lejn il-każ ta' Pilatus Bank iżda lejn is-sistema kollha li tfisser li l-investigazzjoni se tkun qed tħares ukoll lejn każijiet oħrajn. Hi qalet dan meta fil-Parlament Ewropew kienet qed twieġeb mistoqsijiet marbuta mal-kumpanija Nexia BT li f'Malta semmit f'ħafna stejjer b'allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Jourova qalet f'risposta l-mistoqsija tal-MP David Casa li l-investigazzjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea qed issir bilan li jsir magħruf jekk il-każ ta' Pilatus Bank kienx wieħed pjanat u sistematiku. Jourova qalet li fix-xhur li ġejjin hija għandha jkollha risposta dwar dan. Fl-intervent tiegħu Casa staqsa jekk il-Kummissarju tinsabx imħasba dwar in-nuqqas ta' azzjoni li ttieħdet mill-awtoritajiet Maltin fil-konfront ta' Nexia BT. Casa saqsa wkoll jekk l-Awtorità Bankarja Ewropea hux beħsieba testendi l-investigazzjoni dwar kif l-FIU aġixxiet fil-konfront ta' Pilatus Bank biex tinvestiga wkoll lil Nexia BT.